Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Juan Bosco, dan il-qaddis li ħadem ħafna biex eduka u forma liż-żgħażagħ, lit-tfal, u li fil-kongregazzjoni tiegħu li llum kibret familja Salesjana ukoll ta' din il-karizma ta' formazzjoni liż-żgħażagħ. Illum mod speċjali nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna ħalli jkomplu jifhmu kemm hu importanti li Ġesu jkun wieħed mill-ħbieb tagħhom. Ukoll nitolbu għall-familja Salesjana kollha u b'mod speċjali nitolbu għal Fader Savio, ir-Rettur Maġġur li huwa Malti u li huwa wkoll suċċessur ta' Don Bosco biex ikompli jmexxi din il-familja Salesjana bl-istess karizma li Alla oġbu jagħti lil dan il-qaddis San Juan Bosco biex beda l-ħidma tiegħu. Ejjew nibdew dan il-mument ta' talb tagħna, din il-laqgħa tagħna mal-mulej billi nitolbuh maħfra għan-nuqqasijiet tagħna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, inta żilt lis-saċerdot San Juan Bosco biex ikun missier u mgħallem taż-żgħażagħ. Imla lilna wkoll bl-istess ħeġġa ta' mħabba biex infittxu l-erwieħ u naqdu lilek biss. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwell. F'dak iż-żmien il-mulej bat lil Natan il-profeta għand David u mar għandu qallu: kien hemm żewġ tirġiel mill-istess belt, wieħed sinjur u l-ieħor fqir. Is-sinjur kellu kotra kbira ta' naċ u baqar. Il-fqir ma kellu xejn ħlief ħarufa żgħira li kien xtara. U rabbija u kibret flimkien miegħu u ma' wliedu. Kienet tiekol mill-ftiet tiegħu, tixrob mill-kus tiegħu u torqod fi ħdanu. Għalih kienet qisha bintu. Darba waħda ġie vjaġġatur għand is-Sinjur. Dan ma kellux qalb jieħu min-naċ u l-baqar tiegħu biex ilesti l-ikel lill-vjaġġatur li kien wasal għandu. Ħal ħarufa ta' dak li msejken raġel u ħejja l-ikel għal dak li kien ġie għandu. David xel bil-għadab għal dan il-bniedem u qal lil Natan: daqskemm hu ħaj il-mulej, il-bniedem li jagħmel dan ħaqqu l-mewt.
Il-ħarufa jħallas għalija 4 darbiet għax għamel dan u ma kellux ħniena. Imbagħad Natan qal lil David, inti hu dak il-bniedem, u issa dan jgħid il-mulej, ma titwarrab qatt ix-xabla mill-familja tiegħek talli inti smerrejtni u ħadd lil mart Urija l-Ħitti biex tkun martek. Dan jgħid il-mulej, ara se naqlalek l-inkwiet mill-familja tiegħek stess, noħodlok in-nisa tiegħek minn taħt għajnejk u nagħtihom lil ħaddieħor u jimtett magħhom għad-dawl ta' din ix-xema. Int għamilt kollox bil-moħħbi, imma jien nagħmlu għad-dawl tax-xemx quddiem Iżrael kollu. U David qal lil Natan, jiena dnibt kontra l-mulej, u Natan wieġbu, il-mulej ukoll ħafirlek dnubietek, inti ma tmutx, imma billi int bemilek stmerrejt il-mulej, li ben li jitwilidlek żgur li jmut. U Natan mar lura lejn daru. U l-mulej darab it-tifel li wildet lil David mart Urija u marat. U David talab lill-Alla tarbija u sam. U mar u għadda l-lejl mixħut fl-art. U għadu x-xjuħ ta' daru ħdejh biex iqajmuh mill-art, iżda hu ma rridx u ma kil xejn magħhom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħar lill-Alla. San responsorjali, oħloq fija qalb safja u Alla, flimkien, oħloq fija qalb safja u Alla. Oħloq fija qalb safja u Alla, u spirtu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek, flimkien, oħloq fija qalb safja u Alla. Rodd li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni, l-midinbin nallem triqatek u l-ħatijin lejk jerġaw lura, flimkien, oħloq fija qalb safja u Alla. Eħlisni mill-pina tal-mewt u Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u l-sini jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Flimkien, oħloq fija qalb safja u Alla. Alla ekħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dakinhar x'insar fil-għaxija Ġesu qal lid-dixxipli ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tiela l-ġoddajsa hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqet fuq imħadda. Qajmuh u qalulu, Mgħallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam ordna lir-riħ u qal lill-baħar iskot biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira u qalilhom dal-biża' kollu għaliex, mela m'għandkomx fidi. U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin dan min hu mela biex saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dak li l-kelma talla toffrilna llum permezz tal-Knisja huwa messaġġ qawwi ħafna li jgħinna biex ngħixu tajjeb il-ħajja tagħna. Għandna karrellata ta' emozzjonijiet li l-kelma talla tiddiskrivilna.
Għandna l-profeta Natan li jidħol quddiem David. U meta David jibda jisma' dak li l-profeta jgħidlu dan ir-rakkont, qisu bħal jintela brabja għar-rejba ta' dak is-sinjur li kellu l-kuraġġ li jmur jieħu ħarufa minn wieħed raġel fqir biex jagħti x'jiekol lil wieħed ħabib tiegħu vjaġġatur li jiġi għandu minflok juża waħda mill-annimali ħafna annimali li kellu hu u ħall l-uniku ħarufa li kellu dan ir-raġel fqir. Il-profeta lil David jgħidlu dak ir-raġel huwa int. U allura David l-emozzjoni tiegħu tinbidel mal-ewwel. Jinduna l-iżbalja, jindem. Għandna l-emozzjoni ta' Alla li l-awtur sagru jiddiskrivilna bħalli kieku Alla li jirrabja għal David, imma fil-waqt li Alla huwa ġust malli jara l-indiema ta' David iħen għal David. Alla volja il-kastik ta' Alla jaqa' xorta waħda fuq il-familja ta' David. Imbagħad fil-Vanġelu għandna lil Ġesu illi jgħidilna l-Evanġelista San Mark ħaduh kif kien fuq id-dajsa biex jaqsmu għax-xatt ieħor kif xtaq Ġesu. Niftakru l-Ġesu kien tela fuq dajsa x'tant kien hemm nies jafsu fuqu biex in-nies joqogħdu max-xatt u max-xifer mal-baħar ma' din l-għadira tal-Galilija jipriedka lil dawk in-nies kollha li kienu qegħdin jisimgħuh. U għaddi ġurnata sħiħa. U Ġesu jgħidhom ejja morru ninġabru n-naħa l-oħra. Iqum dan ir-riħ qawwi din il-maltempata. U Ġesu qisu bħal jinqata' lih waħdu, jorqod. U d-dixxipli taqbadhom biża' kbira. U Ġesu meta jqajmuh u jsikket il-maltemp jgħidilhom xi ħaġa. Għaliex dal-biża' kollu? Jgħidilna l-Evanġelista wara qabadhom biża' ikbar wara li Ġesu qallhom din il-ħaġa, mela m'għandkomx fidi. Ġesu llum jixtieq li jgħidilna naħseb jiena illi jekk aħna nimxu biss mas-sentiment uman u naqtawh totalment mill-liġi ta' mir-rieda tiegħu għalina, nissugraw li nieħdu ħafna żbalji. Bħalma ġralu David mexa mas-sentiment uman tiegħu u fil-mument tat-tentazzjoni, fil-mument fejn ix-xitan li ma joqgħodx kwiet beda jtelfu ħafna, David żbalja fuq l-iżbalja fuq l-iżbalja u prova jirranġa l-iżbal tiegħu mhux billi jammetti l-iżbalja, imma billi jagħmel l-ingann u l-għerq ħajat żbal li kien għamel. U d-dixxipli wkoll quddiem Ġesu jindunaw illi dan li kien qiegħed dejjem magħhom qed imexxihom qed jgħallimhom li hu li mgħallem veru l-mibgħu Alla qiegħed magħhom ħajħallihom jintilfu, imma kienet naqsithom il-fidi. U Ġesu jgħidilhom fidi tagħkom m'għandkomx fidi fejna. Il-fidi hija dik il-ħaġa neċessarja qed jgħidilna Ġesu biex aħna fil-ħajja tagħna ma nitkaxkrux biss mis-sentiment uman. Ma nħallux lilna nfusna niżbaljaw sempliċiment għax tkaxkarna l-emozzjoni. Ma nistax jien nagħmel it-tajjeb lil xi ħadd kontra il-liġi Alla, kontra r-rieda Alla. Ma nistax jiena nagħmel il-qerq biex mina li qed inkun taġġid għal ħadd ieħor. Irrid inqiegħed il-liġi Alla l-ewwel u qabel kollox biex imbagħad il-qalb tiegħi tkun b'mod ordnat, b'mod tajjeb kif Alla jixtieq minni, miftuħa biex tkun taġġid għall-oħrajn, biex tkun tista' tħobb lill-oħrajn, biex bħala bniedem jien insib il-pożizzjoni tiegħi kif tassew hi kif Alla jixtieq minni. Waħda mill-affarijiet li tiġrilna hija meta l-emozzjonijiet jidħlu fil-ħajja tagħna u ma nagħtux każ tar-rieda Alla fil-ħajja tagħna li nitkaxkru minnhom. U llum il-mulej qed jgħidilna stenna, hemm ordni fil-ħajja tagħna. Alla li jħobbna, li jrid l-akbar ġid għalina,
dak kollu li jrid għalina huwa għall-akbar ġid tagħna. U anke meta l-emozzjonijiet tagħna forsi nħossu li qegħdin jgħidulna xi ħaġa oħra, l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja tagħna jien ma xiex ħanimxi ma dak li nħoss jew ma dak li Alla jrid minni. Ħanħalli l-emozzjoni taħkimni jew ħanejt bħalissa Alla dan jixtieq minni u allura jekk nagħmel din il-ħaġa li l-mulej qed jitlob minni, il-mulej ħajjejni. Ejja ma nibżax, ħajkolli fidi sħiħa fih. Din il-ħaġa titlob kontinwament konverżjoni minna bħalma ġara lil David illi fil-mument li mexa biss fuq dak li ħassu żbalja. Imma malli reġa' fetaħ il-qalb tiegħu għall-kelma tAlla permezz tal-profeta, induna bl-iżbal tiegħu u tgħidilna l-kelma tAlla nidem. Sam ma rid jiekol xejn u ddispjaċih għal dak li kien għamelu u għal konsegwenzi tal-ħsara kollha li ġab miegħu minħabba li t-tifel li kien twilet minn din il-mara li huwa kien ra mill-bot, mill-palazz tiegħu, dan it-tifel marat u David tgħid kemm bkieħ, tgħid kemm beka x-xorti tiegħu. Ejjew nitolbu lil Alla għalhekk eżis ħuti biex aħna dejjem inżommu f'qalbna bħala prijorità li ngħixu dak li l-mulej jitlobna. Dak huwa garanzija għal ferħ tas-sew tagħna. Għax inkunu qegħdin inkunu tas-sew dak li l-mulej għamilna biex inkunu fih u nkunu għalih. Imbagħad l-affarijiet l-oħra l-emozzjonijiet li jagħtu kulur lil ħajja tagħna illi jgħinuna anke nħossu għall-oħrajn li f'xi mumenti jitolbu minna permezz anke tal-biża li nkunu attenti aktar fuqna nfusna. F'dawk il-momenti aħna lil Alla ngħidulu mulej, kun magħna u ejna nkattru l-fidi tagħna fik, tħallinix weħidna, titlaqnix, għandna bżonnok. Nitolbu dan kollu lil Alla għal ġid tagħna lkoll. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Aħna nfaħru l-Alla llum għall-ħerqa li bija żejjen lil San Juan Bosco biex jieħu ħsieb it-tfal u żgħażagħ u jbedhom mill-perikli tad-dinja tal-ħażen, nitolbu l-Alla biex jieħu ħsieb it-tfal u żgħażagħ Maltin u jżommhom il-bogħod minn kull ma jista' jtellifhom il-fidi li wirtu minn missierietom. Dawwa l-Knisja tiegħek f'pajjiżna biex tara fis-sinjali ta' żminijiet u tidher liż-żgħażagħ tal-lum bħala triq waħdanija li twassal għall-għena vera. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li żgħażagħ u tfal tagħna jaslu biex jarfu li l-aqwa ħabib tagħhom u ibnek l-Ażiż Kristu Sidna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biet minn fostna kull talim u ideoloġija li ma jaqblux mal-Evanġelu tiegħek biex ma jqarqux l-tfal u l-żgħażagħ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa fis-saltna tiegħek lil ħutna l-mejtin kollha għaddejja tiegħek li mietu f'imħabtek u seħibhom fil-għena ta' dejjem mal-qaddisin kollha tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Komplu nitolbu lil Alla għal paċi fid-dinja kollha, speċjalment fejn hemm il-vjolenza u l-gwerra. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, il-qattalb li qed nagħmlulek illum għat-tfal u żgħażagħ tagħna biex ikollhom dejjem għalliema tajba li bħal San Juan Bosco ikollhom għal qalbhom it-talim tal-Evanġelu tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, ilqa l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Bosco. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex din l-offerta li xieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwaw xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwan Bosco, int qawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fl-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu flimkien it-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed li l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi l xulxin. Paċi magħkom, paċi magħkom. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf Talla, dan u li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza għamelu Alla li tista' kollox li nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' San Ġwan Bosco biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna, Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroqdu ħajr lill-Alla. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej.
Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smattal tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għaliki smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-Sitna Marija li kellha tkun Malla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għaliki smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. سليمة لك ماريا بالجرازيا مملية المولي ميك مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma taltana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina
u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina,
imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzone, itlob għalina,
Beata Deodata Pisani, itlob għalina, San Juan Bosco, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.